bħalissa il-partiti huma żewġ istituzzjonijiet illi jidru skizofreniċi fil-verità. Inti għandek il-Partit tal-Ħaddiem li jorganizza għandna ekonomija imsejsa fuq l-abbuż tal-ħaddiem. What the fuck? Li biħ il-passaporti L-senjuri, waqt li jipproduċi ġensna. Ġifiri, huwa skizofrenija totali. Mbagħad għandek il-nazzjonalisti li daw storikament, suppost ideoloġikament huma id-demokristjani tal-pajjiż illi fiħdanhom ikollok il-Lema Portelli Bonnici li trid l-abort, il-Chris Pereġin li tl-smoke, u mbagħad jidħol Claudio Grek li ma jrid xejn minnhom. Kif jista' jkun illi jiena bħala żagħżugħ inħares lejn daw iż-żewġ partiti qed jiġru jduru wara dembhom stess. Suppost irridu tal-mexxejja u jien nimxi warahom, nimxi wara dak, nimxi għar rasi. Dik il-problema. Mhix problema, il-problema hija. Il-problema hija li l-partiti ma joffrux direzzjoni. Il-problema hija kieku l-PN la tissemmi l-PN m'għandux daw in-nies li għandhom ħsibijiet differenti. Ġifieri kwaħt jaħseb l-istess. Il-problema li hawn nuqqas ta' pluralizmu. Dik hija problema. Qed inti qed tikkritika l-pluralizmu. Mhux fil-partiti. Waħda titla abort. L-ieħor ma jridx. Inti qed tajt fuq il-pluralizmu. Għax inti f'partit tal-mas. Il-pluralizmu mhux fil-partiti. Jekk inti l-Partit Demokristjan, ara, ħanamlu hekk. Chris Pereġin kellu xi problema? Fil-partit, l-ostja waħda kellu. Ma kellux problema. L-ostja kellux fil-partit. Nis li ma rridux jikkooperaw miegħu għax hu liberali. U liberali, ovvjament, partit li għandu eruq demokristjani, għalla kien ikollu l-problemi. U tistennija. Chris Pereġin vera nammiraħ. Għax kien wieħed minn dal-flokkat jagħmel jikritika u jqgħod fuq id-dekċer. Alright, ħallas prezz, telaq minn kumpanija tajjeb u mar hemmhekk, alright. B'ħafna inqas flus milli kien jaqla tajjeb u poddefa hemm u għal ħaniprova nbiddel. U believe me. U ma setax, anka ma setax. Ma setax falla. Falla, u kieku għadu hemm. Chris falla. Le, Chris. Dik il-missjoni fallitu. Chris għamel. Chris daħal u prova jbiddel kif qed ngħid. U ma setax. Għax il-partit ma jippermetti l. Mu vera xejn, mu vera xejn. Biddel x'biddel. X'biddel, rebaħ, ma rebaħx. L-istess telfa ħa. Le, stenna minuta. Biddel jew rebaħ ma rebaħ. Laqas għandhom xaqs ma xejn. Alright, ma biddel x'biddel. Jista' jkun li b'dak li biddel ma rebaħx. Sorry, da. X'biddel, nibdew, żewġ mistoqsijiet. X'biddel Chris Pereġin fil-Partit Nazzjonalista? Biddel il-mod kif jittrattaw ċertu sitwazzjonijiet. Ġifieri inti tinsiex, inti kellek il-Partit Laborista pereżempju, illi beda Joseph Muscat, illi beda Joseph Muscat jitkellem illi għandna jkun hemm unjoni ċivili bejn il-gejs, Niftakru ġo Xarabank, il-Joseph Muscat, ngħidlu, imma allura ma jiżżewġux. Li qalli żwieġ bejn mara u raġel. Joseph Muscat kien qal mela. U qal ukoll ma tarax jaddottaw it-tfal. It-tfal għal mara u għal-raġel. U mbagħad intaqa' mal-komunità gej, u biddel il-pożizzjoni tiegħu u mnalla u hekk nistgħu nikkritikaw għal ħafna affarijiet il-Joseph Muscat. Fuq dik ma jistax. Wala ħares il-Partit Xellugi ma jkunx dak li jipproponi dak ta' progressività. Ħafna tbatija l daw in-nies kellu l-kuraġġ sankadi ħani kwalifika, kellu l-kuraġġ ibiddel issa din oħra. Vera kellek 70% tan-nies minn survey li rajt jien bajnejja. Illi kienu kontra li l-gejs jaddottaw it-tfal. Imma Joseph Muscat għax kien politikali x'ismu, is-survey ma ħallehx hemm qal saqsa domanda importanti oħra. Tbiddel il-vot jekk ngħidu ħallhom jivvutaw u kien xi 2% biss qal jiena se nirbaħ, ġifieri kien hemm lista ma jimpurtax il-politika dik. Imbagħad il-Partit Nazzjonalista li kien jivvota kontra ħabba li adottaw, issa sar favur, ara kif jinbidlu la, sar favur, tajjeb wieħed mill-istrateġisti kien qed ngħidha x'open Purġi u Claudette Paċ resqet mozzjoni fil-Parlament biex daħlita fil-Kostituzzjoni issa. Iċ-ċuċċata li tal-Labor isom setgħu jinbidlu. Xiġifieri. Inbidlu, Joseph Muscat bidel il-pożizzjoni u da. U tan-nazzjonalisti għadhom b'tikketta li huma kontra l-LGBT. Il-problema tal-nazzjonalisti hija li jidru kakofoniċi, li jidru skizofreniċi. Meta tara pereżempju fid-dili jew bil-biċċa xogħol tal-marijuana, jekk tidħol fil-Google issa u tara il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista fuq l-smoke,
taħseb li l-Partit Nazzjonalista kien fuq l-smoke, waqt li qed jipprova jipproponi ġifieri da jagħmel 7 proponimenti ma jaqblu xwej waħda mal-oħra u għalfejn x'kien qed jiġri. Għax inti kont qed tipprova taqdilha l-xitan. Issa nixtieq nagħmel punt fuq il-pluralizmu. Issa nkellmek fuq di please. Issa ħana naqra il-ħaxixa jiena naqbel ngħidha ma nafx kemm il-sena li tiġi legalizzata. Id-dinja kollha għandu tkun illegali biex neqirdu d-droga ġifieri. Imma għajda wkoll di għax inkella se tkun nazzjon laborist. Il-laboristi daħlu l-ħaxixa bħala liġi bla doċ. Taħġ kem saret ħsara biex iġibu l-voti, le. Sintendi. Tiġi tajdi mux xoċċena u kol. Ija, ma mux fuq. U 27 għaqda illi ħafna drabi jaħdmu ma' n-nis bid-droga. U l-maġġoranza assoluta ta' n-nis li jihdu jew kienu jihdu droga, ma jaqblux ma' din il-liġi ta' ġejt nejjek minn kollox, laqwa li nistaw nid-debattu dik il-parti. U l-istraġi li kien hemm. Nistaw nid-debattu dik il-liġi tal-marijuana fuq il-merti tagħha u nista' ngħidlek mill-ista li naqbel miegħek li qed ngħid huwa għalfejn iż-żgħażagħ mhux qed jaraw direzzjoni jew dawn il-partiti bħala mexxejja u parti minnha hija l-iskizofrenija. Għalfejn. L-iskizofrenija tal-partiti joħolqu l-spazju. Mhux vera, ħanajlek. Jekk inti għandek il-Pereġin u l-Vassallo tnej fl-istess partit, mela hemm spazju hemmhekk ħanidħol u niprofa nġib minnaw u jew minnaw. Le, ħalali. U nitkellem. Nista' nagħmel il-pożizzjoni tiegħi issa. Mela, il-pożizzjoni tiegħi hija li il-pluralizmu f'partit tajjeb li jkun, però tajjeb li jkun b'limitazzjonijiet biex ta' xej fid-dinja mandu ebda limitu. Sewa kollox irid jeżisti f'ċertu konfini. Inti tista' tkun pereżempju mal-Greens u forsi inti iktar taħseb li l-wind energy iktar mis-solar energy u forsi tide iktar minn hekk. U jkun hemm dak id-dibatt imma inti green. Inti hemm raġuni, Pip, għalfej l-iktar parlamenti li jiffunzjonaw fid-dinja għandhom miżerjament ikollhom daw 5 partiti. Għalfej għax daw il-5 partiti ikollhom sens ta' identità. Inti meta tissottoskrivi għal dan il-partit kun taf li inti il-partit tal-ħaddiema mela tiġix tgħid li l-partit tal-ħaddiema ħajsfrutta tal-ħaddiema għax aħna għalhekk qegħdinaw aħna mingħajr il-ħaddiema ma naħdmux dik hija l-missjoni tagħna. Issa aħna x'għandna għandna żewġ partiti tal-massa. Dik hija problema fundamentali. Nistgħu nibdluha dik il-ħaġa. Eżatt. Billi jidħlu nies fil-partiti. Le, ma jitlu nies fil-partiti, iktar kakofonija jkollu. Iktar kakofonija. Inti semmejt il-Greens. Aħna bħal-Alternativa Demokratika konna parti mill-Greens. Jien kont nitla barra minn Malta fil-konferenza. Kassola għamel xi għandna 3 snin segretarju ġenerali tal-partit. Dejjem ivvotaj kontra l-abort. Kull dokument li kellhom, ġifieri mhux vera li qed tajt inti l-Greens għandhom dik. Le, mhux qed tajt li huma monolitiċi, imma nitkellmu fuq xi ħaġa vera importanti għall-Greens. Il-Greens, imma l-Greens iswa magħhom l-ambjent l-ewwel qabel kollox, m'intix se tkun green u tajt ejja ħanaddu bypass minn f'nofs l-ODZ, zobbi, għax inti l-green. Le, m'intix, man. Jekk tittara, jekk kontarom libsin. Jekk kontarom libsin il-Greens. Jekk tittorini, evidenza. Jekk tittorini, evidenza. Imma il-Greens u l-abort mhuwiex il-punt ċentrali li tkun green. Forsi il-progressivi, forsi il-demokristjani. Kif tista' tkun favur l-ambjent u toqtol it-tfal qabel jitwildu, tista' tgħidli kif? Naħseb hemm ħafna Greens. Dik kakofonija u skizofrenija. Il-Greens huwa favur l-ambjent, Pep, u taf xed ngħidu favur l-ambjent. Semmejt li l-Greens. Issa, fuq li l-ħna li jitlu fil-partiti u daw b'xi mod ħajrranġaw, mhux vera. Hu pereżempju l-każ ta' Konrad Borġmanxe. Stqarra kemm il-darba li daħal fil-partit b'dan it-twemmin li għattajt int għamel 10 snin hemmhekk jiġġieled u jikkumbatti x'għamlu. Qatawlu rasu, qatawlu saqajh. Alla ikkastraw il-dar raġel l esaġerazzjoni, imma tifhimni x'qed ngħidlek li da faj issa da mhux qalma donni xi fucking paċċota. Konrad Borġmanxe fighter u ma jibża minn fucking ħadd. Xorta qatawlu rasu, xorta qatawlu saqajh, xorta għal maddonni il-lens tqabbad is-segretarju ġenerali tal-Labor jew min kienet biex tiġġieled kontriħ fil-qorti. Għalfej, għax dawn huma partiti skizofreniċi. Jippruvaw idaħlu fil-massa tagħhom kemm jista' jkun nies u jispiċċaw. Irdu jaqdu l-da u jispiċċaw min jerbaħ, min għandu l-flus.
Daqsik, dejjem dawk ħajħebu. Il-kapitalisti ġifieri. Dejjem Li inti favur tiegħu. Favur il-kapitalizmu, jiena favur il-kapitalizmu, meta l-kapitalizmu, għatlek u għattilek di, meta l-kapitalizmu jiprofa jitħallat mal-istat, jiprofa jitħallat mal-politika, dak mhux kapitalizmu, dak cronyism, dak huwa soċjalizmu għal-kapitalisti li ma jagħmel ebda sens. Jiena favur kapitalizmu ta' Adam Smith li huwa separat mill-istat u ma' żewġ affarijiet differenti. Però jiena għadni nibqa' ngħidlek illi kieku l-partiti kollhom in-nies li hemm bżonn li kollhom ġo fihom ikun hemm bidla. Forsi Borġ Marġen kien fis waħdu f'dil biċċa xogħol. Jgħid affarijiet laqas ma naqbel miegħu biex niftehmu. Daqskemm hemm nies isra, daqskemm kien hemm nies Borġ meta kien hemm il-gay pride għal affarijiet li ma naqbilx magħhom pereżempju li ma kienux liberali u mhux liberali. Mhux liberali. Mhux liberali qed ngħidlek. Mhux liberali u soċjalist konservattiv. Tammira ħall-istend li ħaġda mhux tajta li toħodha kontra partit, speċjalment fil-gvern, tajjeb ġifieri u ġġielet għal residenti u naħseb li residenti. Imma il-partit bes u se jerġa' joħroġ għax qasnaf, jekk se jerġa' joħroġ żgur. Il-partit bes u barra. Iva mhux hekk imma ifhimni, dik hija il-prezz li ħallas xi ħadd li. Ma qed tgħid li jista' jbiddel l-affarijiet. Mela ma jistax ibiddel għal ħares li Madonna. Mhux qed nara evidenza ta' tibdil minn dan il-grassroots biex ta' li qed intervellan. Mela tlaqna.